L-ewwel platt, it-tieni platt u d-deżerta. It-toma tal-Palat Malti sabet ruħa wkoll fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa għas-sitt xhur bejn Mejju u Novembru. Fikla speċjali f'Munsterhof fil-qalba ta' Strasburgu li għaliha kienu preżenti wkoll il-Prim Ministru Roberta Bela u d-Deputat Prim Ministru Ian Borg, żewġ kokijiet Maltin ħejjew menu bikel li nistgħu nsejħulu tipiku għalina l-Maltin b'tiżwieqa differenti. Miguel, hija okkażjoni speċjali din? Ija, ta' ifhem. Kull ċans li għanna biex nċelebraw Malta hija okkażjoni speċjali kolli ngħid. U x'ikel tipiku Malti qed tipprepara? Ma għamilniex eżattament tipiku Malti. Għamilna tipiku Malti ma bil-varjazzjoni tagħna. Provajna nelevaw l-ikel Malti bħal speċi di li qed nagħmel bħalissa hija torta mimlija bil-ġbejna tal-bżar friska u il-tadam imnixxef mix-xemx. F'binja tipikament stil Ewropa ta' tramuntana l-ikel u l-ħelu Malti sappostu intlaqa tajjeb. Għaż-żewġ kokijiet okkażjoni bħal din hija importanti fil-karriera tagħhom huwa ta' onur għalihom għal Karl Zara, xef ewlieni Malti. U kif rixtu bir-riċetta tal-lum? Fimni ħafna diskussjonijiet jena u Miguel, ħafna sijat twal, ħafna kafe. U ovvjament taqqat l-idea tagħna tnejn u ħriġna dal-menu tal-lejla. F'satejn jiklu kollox, imma preparazzjoni u ħsieb idum iktar. Il-ħsieb u l-ħin u l-preparazzjoni li hemm huwa ħaġa kbira, ovvjament bħal kwalinkwa oġġett li tagħmel. Ovvjament imbagħad fl-aħħar mill-aħħar satejn li ħana ħanservu tkunu satejn importanti li nistieħdu l-pexib li kell li ħantuhom. Min taħlita taħut, stuffat tal-fenek, assatat, torti salzett tal-Malti u bigilla, samqaret u torta tal-marmurat. Iż-żewġ kokijiet Maltin taw toma tal-palat li jiddistingwi l-kċina Maltija. Dil-ikla tipika Maltija hija parti minn programm kulturali estensiv ispirat mill-istorja u tradizzjonijiet ta' Malta bl-involviment ta' talent lokali u internazzjonali.